Taħt protokolli oħrajn għandhom jibdew jiftħu ċertu servizzi bħal dawk terapeutiċi għal persuni b'diżabilità. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna sostna li l-persuni b'abiltajiet differenti qed iħarsu l-qudiem lejn normalità ġdida hekk kif l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna tiġi kontrollata b'mod tajjeb. Tajjeb li naraw eżempju il-bidu tar-respite services li huma bżonn już immens għal persuni b'diżabilità u anki għal familjari tagħhom, għas servizzi fil-komunità, semmejt it-terapiji. Jiġifieri naħseb jiena issa l-virus qiegħed u forsi qed naraw qiegħed jiġi kontrollat. Naħseb huwa l-mument opportun li kif saru protokolli oħrajn biex jiffunzjonaw il-hairdressers, ir-restaurants, eċetera, naraw is-settur tad-diżabilità jerġa' jibda jiffunzjona kif suppost. Is-Sur Scicluna qal li anke l-persuni b'diżabilità u l-qraba tagħhom għandhom l-lanċ biex jirritornaw għal normalità ġdida. Il-ġenituri ħafna minnhom jistaqsuk meta eżempju tfal tagħna se jkomplu terapiji b'mod fiżiku, mhux b'mod virtwali, għax dik xi ħaġa li qed issir f'ħafna midrabi, però nafu li l-impatt tat-terapiji huwa importanti ħafna b'mod fiżiku. Scicluna appella biex b'kawtela li tħares saħħet kulħadd jerġgħu jibdew jingħataw is-servizzi tant meħtieġa li mhux lakemm jistgħu jingħataw permezz tat-teknoloġija. Nappella anzi li jkun hemm protokolli li ħarsu s-servizzi mogħtija lil persuni b'diżabilità biex issa hija nibdew inħarsu lil persuni b'diżabilità ma jibqgħux imsakrin. Intant il-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal miżuri ta' għajnuna li nataw il-persuni b'abiltajiet differenti sabiex xogħolhom ma jkunx f'riskju kawża tal-pandemija. Għalli fost benefiċċji oħra kien hemm ġenituri li gawdew minn nottijiet wara li kellhom jifqu mix-xogħol biex jieħdu ħsieb lil uliedhom li jirrikjedu attenzjoni partikolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.